Missier ta' 26 sena tilef ħajtu traġikament wara li waqa' minn qoli ta' madwar 7 sulari f'sit ta' kostruzzjoni f'Taslima. Il-każ seħħ għall-ħabda tal-11:15 fix-xatt ta' Kisisana ta' Slima. Ir-raġel li kien deskritt bħala bniedem rispettat minn kull min jafu huwa Libjan li jgħix l-imsida. Xhieda fuq il-post qalu lil One News li l-vittma kien qiegħed jagħmel xi xogħol ta' kisif penthouse ta' binja ta' appartamenti wara li għal xi raġuni inħall wieħed mill-ħbula li kien qed jorbot il-pont. Bil-konsekwenza li r-raġel spiċċa mdendel foli ta' madwar 7 solari. Filmat li qegħdin nuru bħalissa u li parti qasira minnu x'xandret fuq one.com.mt juri li l-vittma jissielet għal ħajtu qabel ma nqata' minn mal-ħbula. Fil-filmat ir-raġel jidher imdendel b'mod prekarju ma' ħabel imwaħħal mal-pont. F'ħin bla waqt kollega tal-vittma der jipprova jsalvalu ħajtu b'ħabel ieħor. Madankollu wara minuta u nofs ir-raġel der jinqata' minn mal-ħbula. Sorsi qrib l-investigazzjoni tal-pulizija qalu li r-raġel kien liebes ħarnes tas-sigurtà, madankollu dan ma sewa għal xejn għaliex intrabat mal-pont minflok mal-binja għolja ta' 10 sulari. Is-sorsi spjegaw li l-vittma prova jinqala minn mal-irbit tal-pont sabiex jaqbad ma' ħabel ieħor li ntefalu, madankollu ir-raġel ċeda bil-pis tiegħu stess. Fost l-ewwel fuq il-post tal-inċident marru l-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili li neħħew kull periklu li seta' kien hemm. Tabib li wasal fuq il-post permezz ta' ambulanza iċċertifika li r-raġel mejjed fuq il-post. Ħaddiema mit-taqsima forensika u uffiċjali mid-Dipartiment tas-Saħħa u s-Sigurtà kienu fuq il-post biex jiddeterminaw x'wassal għal waqa' fatali. Sa dan it-tant fuq il-post inġabru bosta ħbieb u kollegi tal-vittma li deru imbikma u maħsuba bil-mewta traġika ta' siħibhom. Fosthom iż-żagħżugħ ta' 18-il sena li tefalu l-ħabel biex isalvalu ħajtu minħall il-mewt. Intant, espert fil-qasam tas-saħħa u s-sigurtà appella lil ħaddiema biex jibżgħu għal ħajjithom u fakkar kif l-2018 hemm modi ħafna aktar sikuri ta' kif isiru ċerti xogħlijiet. Tenna kif il-ħaddiema għandhom jilbsu l-ilbies protettiv kollu, inkluż safety harness, u li dan għandu jintrabat ma' strutturi indipendenti mit-tamir li jkun qed jaħdem fuqhom. Fl-istess waqt fakkar illi x-xogħlijiet bil-pont huma illegali. Din il-fatalità waslet ukoll għar-reazzjoni tal-General Workers Union. Qalet illi din il-mewta turi b'mod ċar li għatawn min jaħseb li r-regolamenti dwar is-saħħa u s-sigurtà fuq il-postijiet tax-xogħol jista' jiġi jaqa' u jqum minnhom. Qal li l-filmat imxandar juri l-responsabilità ta' min iħaddem li ma jassigurax li l-ħaddiema tiegħu jkunu liebsa l-ilbies protettiv li jipprovdilhom irbit sikur.